Take-Off, inizjattiva mirata biex tippromuovi is-sens intraprenditorjali fost iż-żgħażagħ. L-Europarlamentari Miriam Dalli li hija l-moħħ wara dan il-proġett fissret kif il-ħsieb ta' Take-Off huwa li żgħażagħ stess joħorġu b'rakkomandazzjonijiet li jgħinuhom jidħlu fid-dinja tal-intrapriża. ħafna drabi jkunu l-politiċi li joħorġu bil-policies u mbagħad aħna u żgħażagħ nippruvaw induru madwar dawk il-policies li mhux neċessarjament ikunu jirriflettu l-ħtiġijiet fil-ħajja ta' kuljum. Li xtaqt nagħmel din id-darba hi the other way round. Ejja naraw x'inhuma l-isfidi, ejja naraw x'iridu żgħażagħ ejjew immorru aħna bir-rakkomandazzjonijiet tagħna u l-policies tagħna. Permezz ta' dan il-proġett numru ta' żgħażagħ se jaħdmu jitfit ma' nies f'dan is-settur bilħan li jkunu identifikati l-isfidi ewlenin u dawn ikunu indirizzati. Dalli għamli taċċar li dawn il-proposti mhumiex se jaqgħu fuq widnejn torox. Policies li se nippreżentaw lill-Ministri responsabbli f'Malta, ġifieri il-Ministru għall-Edukazzjoni Viris Bartolo u l-Ministru għall-Industrija Chris Cardona, u fuq livell ta' Kummissjoni Ewropea lill-Kummissarju Ewropew Elisabetta Bienkowska li taf b'dan il-proġett u li lesta taċċetta dawn ir-rakkomandazzjonijiet għaliex bħalissa għaddejjin bid-drafting ta' policy li tindirizza speċifikament lil youth entrepreneurs. Dan il-proġett qed isir bil-kollaborazzjoni tal-Grupp AG Valletta u l-Kamra tal-Kummerċ. Waqt l-ewwel attività ta' Take-Off il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Everis Bartolo irrimarka dwar l-importanza li tinħoloq alleanza bejn l-istituzzjonijiet edukattivi u r-realtà fuq il-post tax-xogħol. Dan biex l-arfin li ma jistax jingħata fuq il-bank tal-iskola jinkiseb permezz tal-prattika fid-dinja tax-xogħol.